U sinjuri mill-Mekka tal-entertainment, għandek iż-żewġ entertainers id-dan u san minn Paċeville ħanxandrulkom illum l-Infrastructure News. U fuq xiex se nitkellmu dan? U propja Infrastructure Malta ħabbret proġett li involvi 4 mini u diversi toroq ġodda. Smajt. Fl-inħawi ta' Pembroke, ta' Sliema, Iswieqi u propju hawnhekk Paċeville. Taf li hemm il-fuq minn 2 kilometri ta' mini. U ta' sejru? Ħanajdulkom illum propju fl-Infrastructure News. Il-proġett se jibda minn hawnhekk fit-tarf ta' Regional Road bejn Baħar iċ-Ċaq u Swieqi. Fil-fatt hawnhekk kif qed taraw it-triq bħalissa tingħala għal korsija kull naħa, imma eventwalment din it-triq se tiżdied għal 4 korsiji. Hawnhekk fiż-żona ta' bejn Pembroke u Highridge se jsir tibdil ġdid. Ta' spiss hawnhekk naraw diversi aċċidenti għaliex diversi karozzi jaqsmu kontra xulxin u għalhekk dan qed jikkawża ħafna aċċidenti. Li se jsir hu li hawnhekk ħassir roundabout ġdida b'korsi ġodda ħalli dawn l-aċċidenti jiġu evitati. U barra minn hekk hawnhekk se ssir triq illi di triq se tagħti għall-itwal mina fil-proġett. Mina ta' 1.5 kilometri li se tgħaddi minn taħt Pembroke kollu. U tasalaw fil-bajja ta' San George biex bekk in-nies li jkunu ġejjin minn naħit ta' fuq ta' Malta tkun faċli għalihom li jaslu Paċeville jew inkella San Ġiljan. It-tieni mina titlaq propju minn hawnhekk minn viċin il-Millennium Chapel. Bħalma tafu, din hija waħda mill-uniċi triq li toħorġok minn Paċeville u ħafna drabi tkun iġġamjata. Għalhekk il-bina ħatitlaq minn hawnhekk u tispiċċa Hawnhekk biex imbagħad tibqa' sejjer jew lejn ta' Sliema jew inkella taqbad it-triq u terġa' titla' għal triq reġjonali. Hawnhekk quddiem l-Assa u fejn il-monument tal-laf bil-maqlub ukoll se jerġa' jiġi ddisinjat biex ikun ħafna iktar sigur għal dawk illi jkunu għaddejjin minn hawnhekk kemm bil-mixi kif ukoll bil-karozza. It-tielet u r-raba' mina se jitilqu minn dawn l-inħawi, triq reġjonali u ftit qabel il-lajt ta' Paċeville. It-tielet mina li se tkun mina ta' madwar 9 kilometru se titlaq minn hawnhekk triq reġjonali u tispiċċa fit-triq Walter Ganado f'Pembroke. Bekk ir-residenti ta' Pembroke ħajkollhom konnessjoni diretta mingħajr ma jkollhom għalfejn jifqu fit-traffiku ta' traffic lights u anke minn triq Sant'Andrija. Ir-raba' mina li hija l-iqsar mill-4 mini li semmejna se titlaq minn triq reġjonali u tispiċċa fil-bajja ta' San George ftit il-bogħod mis-swali taċ-ċinema. Però dal-proġett mhux mini biss fih. Mela, bħalissa jiena ninsab fil-bidu ta' triq Sant'Andrija tajjeb illi tiġi eżatt bejn triq reġjonali u triq il-kosta. Kif qed taraw warajja din it-triq hija miżewda b'diversi toroq oħra li jeħtlu ġo fiha, bħalissa għandha biss korsija naħa u korsija in-naħa l-oħra. U hemm diversi sistemi ta' traffic lights fiha wkoll. Bil-proġett Pembroke St. Julian's Connections din it-triq se titwessa għal 4 korsiji wkoll. Il-postijiet fejn traffic lights se jiġu ddiżinjati minn ġdid biex jiġu ħafna iktar sikuri u fl-istess ħin dak li jkun jista' jmexxi ħafna aħjar u ma jinqabadx iktar fit-traffiku. U sinjuri, biex tkunu tistgħu issegwu mhux biss dan il-proġett imma bosta proġetti li għandha Infrastructure Malta dejjem tidu titlu fuq YouTube, Twitter, Instagram, Facebook, insomma social media għandha Infrastructure Malta, hemmhekk tistgħu ssibu wkoll pjanta ta' dan it-titjib li ħajsir ġifieri bid-dettalji kollha. Fejn tkunu tistgħu taraw dak li tixtiequ. Tajjeb, u dawk kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa, insalmulkom u narakom il-ġimgħa d-dieħla.